Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 23 każ ġdid ta' COVID-19 fil-waqt li fiqu 24 persuna oħra. Fortunatament l-ebda persuna ma tilfet ħajjita kaġun ta' dan il-virus. Biex bekk il-fatalitajiet mill-bidu tal-pandemija sissa jammontaw għal 807. Intant palissa f'pajjiżna għandna 355 każ attiv. Palissa wkoll għadu għaddej it-tilqim kemm kontra l-COVID u anke kontra l-influenza staġjonali.